Kienet atmosfera mill-isbaħ dik li ddominati t-toroq tal-Belt Valletta, hekk kif saret il-purċissjoni tradizzjonali bil-bambin, dawk preżenti ikantaw għanjiet popolari tal-miliet, purċissjoni li ssir f'diversi rħula madwar Malta u Għawdex. Il-purċissjoni tal-Belt bdiet għanħabta tas-6 ta' filgħaxija minn quddiem il-Knisja tal-Madonna tal-Vitorja u għaddiet minn qalba tal-kapitali. Dan apparti li saret waqfa fil-Konkatedral ta' San Ġwan fejn dawk preżenti ħadu sehem fin-novena tal-miliet ta' San George Preka. Dil-purċissjoni mibdija minn San George Preka ftit aktar minn 100 sena ilu, illum il-ġurnata ssir f'66 lokalità u f'5 postijiet oħra madwar id-dinja. L-ewwel purċissjoni bil-bambin kienet saret fl-1921 fil-Ħamrun u nibtet minn xewqa li kellu San George Preka li jiċċelebra l-miliet b'xi ħaġa speċjali biex kulħadd jifraħ bit-twelid ta' Ġesu tarbija. Il-purċissjoni tissejjaħ ukoll id-dimostrazzjoni tal-miliet kull sena tiġbed lejha mijiet ta' nies li jakkumpanjaw ix-xbija tal-bambin fil-maxtura li tintrefa minn żgħażagħ u tfal akkumpanjati minn fanali mdawlin u kant tal-għanijiet tal-miliet. Wara l-purċissjoni isir programm ta' kant, il-pritka tradizzjonali ta' tifel u anke l-qari ta' poeżiji u jidrawa wkoll li jittella presepju għal dawk li jkunu attendew għal purċissjoni. Intant is-soċjetà tal-mużew settella dram bl-isem West Bank li se jsir fl-24 ta' Diċembru fil-Mużew tas-Subien tal-Mosta.